Ir-rapport ta' due diligence li sar mill-Partit Nazzjonalista dwar iż-żewġ kandidati għal kap tal-Partit Nazzjonalista jixed diversi nuqqasijiet mhux biss fuq Adrian Delija u Bernard Grech iżda anki fuq il-proċess innifsu. It-tliet persuni msejħa esperti li suppost qarblu lil Delija u Grech kienu Antonio Ghirlando, Clyde La Rosa u Mario Gallia. Dawn it-tliet persuni lmentaw li ma kellhomx biżżejjed riżorsi biex iqabdu professjonisti oħra fosthom periti biex b'mod indipendenti jivverifikaw dak li qalu Adrian Delija u Bernard Grech infushom. Qalu li fid-dawl li huma ma qumiex xi awtorità regolatorja ma kinux f'pożizzjoni li jitolbu informazzjoni minn xi entità lokali jew barranija. B'hekk huma kellhom jistrieħu ħafna fuq l-informazzjoni li ġiet mill-organi tal-istess partit u miż-żewġ kandidati infushom. Dawn it-tliet persuni li qarblu l-żewġ kandidati għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista qalu li filwaqt li l-perjodu ta' 6 ġimgħat juri żmien suffiċjenti biex isir due diligence fuq il-kandidati, in-nies esperti fil-qasam ilkoll jaqblu li l-perjodu ma kienx biżżejjed biex tarbel persuna li se jkun qed jokkupa kariga kostituzzjonali ta' kap tal-Oppożizzjoni u possibilità li l-qudiem tkun tokkupa l-kariga ta' Prim Ministru tal-pajjiż. It-tliet esperti kritikaw bl-aħrax il-Kummissjoni Kandidati tal-Partit Nazzjonalista. Qalu li d-dikjarazzjoni li nkmini dan ix-xahar li żewġ kandidati ġew konsidrati bħala idonji għal kariga ta' kap nazzjonalista kienet waħda prematura u bla bażi. Qalu li jrid isir kull sforz biex jiġu evitati dikjarazzjonijiet simili li jservu biex joħolqu taħwit fost it-tesserati u l-pubbliku in ġenerali. It-tliet persuni li qarblu lil Delija u Grech qalu wkoll id-dikjarazzjoni tal-Partit Nazzjonalista li due diligence ikun obbligatorju biss f'elezzjonijiet futuri kienet dikjarazzjoni vojta u servit biss biex tiddemoralizza lil persuni li kienu qed jagħmlu id-due diligence. Intant il-ġimgħa Adrian Delija mar jitfa' nomina għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Miegħu kien hemm il-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo. Min-naħa tiegħu Bernard Grech mar jitfa' nomina nhar it-tlieta mingħajr ma kien għadu ma ġie ppubblikat ir-rapport ta' due diligence dwaru.